Aħna tfal, jiena mis-Sonja, irġajna ltaqajna biex flimkien inkunu nistgħu naqraw xi ħsejjes, kliem kif ukoll frażijiet bil-Malti. Ikun tajjeb ukoll li ħdejkom ikun hemm xi ħadd ikbar minnkom ħalli jkun jista' jara li intom qegħdin taqraw sewwa. Mela, jiena se nurikom il-ħsejjes u intom se tgħiduhom id-dar. Bravi tfal. Hija differenti milli kif ngħiduha bl-Ingliż. Issa ħanibdew il-kliem. Mela, jiena se ngħid il-ħsejjes u l-kelma u intom se tirrepetu eżatt warajja. Tlaqna tfal. B-U-T boot. D-U-M doom. F-U-L fool. M-U-S moose. T-A-F taff. T-U-L tool. Issa t-tieni pass tfal. Jiena se ngħid il-ħsejjes. Intom se tgħiduhom miegħi, imma mbagħad il-kelma se tgħiduha intom. Tlaqna tfal. B-U-T D-U-M F-U-L M-U-S T-A-F T-U-L. Tfal, it-tielet pass jiebu sa ngħid xejn. Se nurikom biss il-ħsejjes billi intom issa se tgħidu l-ħsejjes u l-kelma wkoll. Proset tas-sew tfal. Issa għandi l-kliem se nħaffifhom ftit għax naf li issa drajtu taqrawhom sewwa. Infakkarkom illi l-aħħar tnejn ħajkunu mis-Sett 1.1 li kellna d-darba l-oħra. Ħanibdew il-frażijiet tfal. Proset tas-sew tfal. Jiena rġajt ħadd gost ħafna u ibqa' ċert li d-darba li ġejja se nerġa' nkun magħkom. Saħħa tfal!